It-tnejn filgħodu dawk li kellhom ipoġġu għar-resit tal-low level tal-matematika u l-intermediate tas-Systems of Knowledge bdew nofsija tard. Dan minħabba l-maltemp qawwi li laqat il-Gżejjer Maltin b'numru ta' studenti u invigilators spiċċaw waslu tard. Flok fid-9 l-eżamin beda fid-9:09 bl-istudenti ingħataw wara il-ħin mitluf. Mit-tnejn bdiet uffiċjalment il-ġimgħa tar-resits tal-eżamijiet tal-low levels, intermediates u A levels. Total ta' 3490 student se jkunu qegħdin ipoġġu għal dawn l-eżamijiet. Fil-każ tal-low levels hemm 2122 student li se jkunu qegħdin jagħmlu resit. Filwaqt li fil-każ tal-intermediates u A levels hemm 1368 student li se jpoġġu għar-resit. Ħarsa lejn il-persentaġġ ta' studenti li se jpoġġu għar-resit skont is-suġġett. Fil-każ tal-low levels, għas-suġġett tal-Malti se jpoġġu għar-resit aktar minn 16% tal-istudenti li poġġew għal dan l-eżami f'Mejju li għadda. Għar-resit fl-Ingliż se jpoġġu aktar minn 17% tal-istudenti li poġġew għal dan l-eżami f'Mejju li għadda. Għar-resit fil-Fiżika se jpoġġu aktar minn 12% tal-istudenti u fil-każ tal-Bijoloġija se jpoġġu aktar minn 10%. Għar-resit fil-matematika se jpoġġu 21% ta' dawk li poġġew għal dan l-eżami f'Mejju li għadda. Ħarsa globali lejn in-numru ta' studenti li se jpoġġu għar-resit tal-low levels turi li aktar minn nofshom għamlu resit fil-matematika. Fuq livell ta' intermediate għas-suġġett tal-Malti se jpoġġu għar-resit aktar minn 11% tal-istudenti li poġġew għal dan l-eżami f'Mejju li għadda. Għar-resit fl-Ingliż se jpoġġu aktar minn 22% tal-istudenti li għamluh f'Mejju. Għar-resit fil-matematika se jpoġġu aktar minn 27% tal-istudenti u għar-resit fil-Fiżika se jpoġġu aktar minn 15% ta' dawk li poġġew għal dan l-eżami f'Mejju li għadda. Fil-każ tal-intermediate l-aktar li se joqogħdu huma għar-resit fl-Ingliż 343 student. Fuq livell ta' A level, għas-suġġett tal-Malti se jpoġġu għar-resit aktar minn 11%, għall-Ingliż se jpoġġu aktar minn 17%. Għar-resit tal-matematika se jpoġġu aktar minn 21%, filwaqt li għar-resit tal-Fiżika se jpoġġu aktar minn 14% tal-istudenti li poġġew għall-eżami f'Mejju li għadda. Fil-każ tal-A levels l-aktar li se joqogħdu huma għar-resit tal-matematika 141 student.